Il-Prim Ministru Joseph Muscat qed jippretendi li l-qraba tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia jaċċettaw ir-rapport tal-inkjesta Igrant mingħajr ma kellhom l-opportunità li jaraw il-kontenut sħiħ tar-rapport. Dan jirriżulta minn xhieda li ta' Muscat fil-qorti brabta ma' libell li kien fetaħ lill-ġurnalista maqtula. Bil-qraba ta' Caruana Galizia jinsistu li mhux se jċedu għall-ebda rikatt min-naħa tal-Gvern. Mhux tal-li Muscat irid li l-qraba jaċċettaw ir-rapport tal-inkjesta iżda qed jeddidhom li jekk ma jagħmlux dan u kien se jibqa' dej bil-kawża ta' libell kontra l-ġurnalista maqtula. Minnaħa l-oħra l-Prim Ministru qatt ma wettaq il-wieda li jagħmel f'Mejju li għadda, jiġifieri li beħsibu jippubblika ir-rapport sħiħ tal-inkjesta Igrant. Fost dawk li għandhom aċċess għal dan ir-rapport hemm il-kap tal-komunikazzjoni f'Kastilja, Kurt Farrugia, li taħt ġurament ammetta li jżomm ir-rapport fl-uffiċċju tiegħu minn fejn issir l-istrateġija tal-komunikazzjoni ta' Kastilja. Għandu rapport ukoll il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici li ammetta taħt ġurament li hu qed iservi ta' avukat tal-Prim Ministru minkejja l-konflitt ta' interess li għandu bħala Ministru tal-Ġustizzja. Fil-fatt l-Avukat Ġenerali li jirrapporta lejn Owen Bonnici qed iżomm lill-Oppożizzjoni milli tara r-rapport sħiħ tal-inkjesta. Kien il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li fetaħ kawża kostituzzjonali biex iġiel l-Avukat Ġenerali juri r-rapport tal-inkjesta sħiħ. Iżda min-naħa tiegħu l-Avukat Ġenerali bl-appoġġ tal-Gvern ta' Muscat qed jagħmel minn kollox biex dan ma jseħħx. B'hekk l-istrateġija ta' Kastilja ċara fuq naħa l-Avukat Ġenerali u l-Ministru Owen Bonnici qed jippruvaw waqfu l-pubblikazzjoni tal-inkjesta Igrant fil-waqt li fuq naħa l-oħra Muscat qed jipprova jġiel lill-familja Caruana Galizia biex jaqblu ma' rapport tal-inkjesta li għadhom ma rawx billi jeddet li mhux se jirtira l-libell kontra l-ġurnalista maqtula.